Fil-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenech kompla jixed fis-seduta tal-lum l-intermedjarju fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Melvin Teuma. Fis-seduta tal-lum komplew jinstemaw aktar recordings bej Fenech u Teuma. Teuma xiet li Fenech kien jgħidu li ħadd mu se jmissu. Madankollu fujat minnhom Teuma kien irrakkomanda lil Fenech li jmur ikellem lil Joseph Muscat. Minkejja dan Fenech għamela ċara li kien ikun l-ikbar żball ta' ħajtu li daħal lil Muscat fl-istorja intortament. F'konversazzjoni oħra Teuma nsema jgħid li kien ikun aħjar li l-laptop ta' Caruana Galizia jiġi investigat għax is-suspett ma kienx jaqa' fuqhom. Spjega li Caruana Galizia kienet kitbet fuq ħafna nies u li dan il-fatt seta' jiżgwida l-investigazzjoni. Teuma spjega li sar jaf li l-kompilazzjoni waslet minn Mario De Giorgio. Xiet li Fenech kien qalu li hu konvint li fil-ġuri tagħhom l-aħwa De Giorgio kienu se joħorġu rebbieħa. Fir-recordings jissemmew it-talbiet tal-aħwa l-mafra presidenzjali li skont Teuma kienu l-ħin kollu jitkellmu fuqha. Għalli bdew jissikkaw ħafna fuq flus u assuma li l-aħwa De Giorgio rridu jaħarbu barra minn Malta. Dr. Godwin Cini min-naħa tal-persekuzzjoni fakru li l-ġimgħa li għaddiet xied li Teuma, Fenech u Johan Cremona kienu tkellmu dwar l-omiċidju u l-flus. Hawnhekk Teuma reġa' sostna li Fenech u l-uniku mandant u li ma jaf li l-ħadd li għamel il-bomba li Jurgen Fenech ta' Tomas. Għalli Fenech ta' 150,000 euro u li semmek jaf. Teuma qal li wara l-arrest tal-aħwa De Giorgio kien jagħmel dak kollu li seta sabiex iżommhom sikta. Fir-recording Teuma jgħid li hu nefaq 180 euro fl-aħwa mal-aħwa iżda 61,000 euro għal pleġġ u rawhom ħafna. Skont Teuma Fenech kien qalu li ma setgħux jabbandunaw lill-aħwa u eventwalment kien Fenech li ħallas dan l-ammont. Fix-xhieda tiegħu Teuma qalu wkoll li l-aħwa kienu netaw 350,000 euro b'kollox għal qtilu l-flus li wara bdew jitolbu lil Teuma u lil Fenech. F'recording ieħor ix-xut jagħmel referenza għal video li ssir ta' kull xahar f'isem Daphne Caruana Galizia. Jgħid li mill-medja kien jara lil omu missier il-vittma u jgħid ara x'għamiltilhom lil dawn in-nies.